ħamsin sena Tagħti Servizz fi ħdan għaqda li salvat il-ħajjiet permezz tal-ewwel għajnuna. Il-Kummissarju ta' St. John Ambulance Ġemma Sirol spjegat kif in-namra għax-xogħol volontarju bdiet sa minn mindu kienet għadha daqsxejn ta' tifla. Is-sodisfazzjon ikun kbir ħafna. Naħseb dak huwa l-iktar ħaġa li tħoss wara illi tkun għamilt tajt is-sem tiegħek żgħir kemm hu żgħir. Importanti għaliex il-qatra ta' kulħadd tajn. Ma setax jonqos li Ġemma għandha ħafna esperjenzi. Uħud ta' sodisfazzjon imma kien hemm oħrajn li ma tistax neħħihom minn moħħha minħabba x-xeni xejn sbieħ li tkun rat qudiemha. Irrakkuntatilna esperjenza minnhom dwar splużjoni ta' kamra tan-nar fejn kellha toqgħod b'7 Inti tmur hemmhekk ma taf se ssib ikun hemm ħafna pandemonium biex ngħidlek minn nies. Ġifieri naħseb li mbagħad tibda tistenna ħatar kienx hemm vittmi jew le, inti trid toqgħod attent illi ma tkunx periklu illa li jista' jkun hemm affarijiet li qed iridu jisplod. Intant, l-għaqda St. John Ambulance kienet waħda mill-laqdiet li rċiviet għotja ta' flus mill-Gvern biex tkompli bl-operazzjonijiet tagħha. Qabel ma l-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali ippreżenta dawn l-għotjiet huwa għaċċena għas-servizz utli li għatu dawn laqdiet b'tant dedikazzjoni. Farrugia irrefera għall-eżerċizzi li qed isiru biex tittejjeb il-kooperazzjoni bejn l-għaqdiet u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Is-sena li għaqdiet dan il-fond ta' flus għall-laqdiet telab 5,000 euro biex issa jinlaħaq 30,000 euro. Il-grants li qassamna illum jgħinuhom biex ikomplu jinvestu. Nfakkar li dan huwa għaqdiet volontari u allura l-għajnuniet li huma jkunu qegħdin jingħataw jgħinuhom biex ikomplu iħeġġu lin-nies, jittrenjaw in-nies u jkunu preparati. Il-Ministru Farrugia qal li fil-futur qrib dawn il-fondi mistennija jkomplu jolew fejn anke l-Gvern qed jara kif jista' jikkontribwixxi fit-tibdil tal-vetturi li operaw bihom dawn l-għaqdiet li ħidmithom tiswa Mitqlu Deheb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.